Jitwasslu l-aqwa prattiċi l-tfal lil dawk li joffru ħarsin primarju u lill-edukaturi sabiex jipprovdu l-tfal postijiet xierqa u siguri fejn ikunu jistgħu jgħixu. Ikunu provduti korsijiet dwar trobbija pożittiva għal ġenituri jew persuni responsabbli mit-trobbija għat-tfal. Dawn huma ftit mill-ħidma li trid issir u li tissemma fid-dokument dwar il-Politika Nazzjonali dwar it-tfal, dokument li qiegħed għal konsultazzjoni pubblika u li se twassal biex tkun aġġornata l-politika dwar it-tfal b'mod li tirrifletti x-xenarji tal-lum. Nikita Ellul, l-awtriċi tad-dokument, stqarret kif il-politika qed tara li tindirizza sfidi li t-tfal tal-lum qed jiltaqgħu magħhom. Ġifieri qed nittakiljaw issues bħal huma social media li forsi ftit snin ilu ma kienx daqshekk issue partikolari u kif ukoll qed nenfasizzaw fuq l-issue ta' parenting biex huma tfal mhux tal-li jkollhom tfulija feliċi ma anka 10 snin 20 sena oħra juru l-frott ta' dik it-tfulija li jkollhom. Il-Kummissarju għat-tfal Pauline Micheli stqarret li l-bżonn li tkun aġġornata din il-politika jinħass iżjed minn qabel, dan għax il-politika se tagħti iżjed protezzjoni lit-tfal. Biex ftit nibdew anka f'moħħ il-poplu inrawmu l-idea li t-tfal għandhom dritt tal-espressjoni hija waħda mid-dritt fundamentali tal-bniedem, għandhom drittijiet ukoll għall-edukazzjoni, għandhom dritt tas-saħħa, għall-ambjent tajjeb, dritt jilagħbu, dritt li jgawdu t-tfulija tagħhom u l-protezzjoni għaliex huma minuri. Il-politika tħares li jkunu indirizzati 4 sisien importanti li jolqtu ħajjet it-tfal, is-saħħa u l-ambjent, familja u relazzjonijiet, edukazzjoni u żvilupp u l-komunità u l-istat. Il-Ministru għall-Familja Michael Farrugia stqar li l-ħidma l-implementazzjoni diġà bdiet, tant li fil-ġimgħat li ġejjin se jitniedu n-numru ta' inizjattivi. Fil-fatt ħankunu qegħdin impenjati biex fil-ġimgħat li ġejjin nibdew proċess ta' mentoring tal-diversi familji biex inkun nistgħu ngħinuhom iqumu fuq saqajhom u anke jtejbu r-relazzjoni tagħhom ma' wliedhom. Ħanibdew b'dak il-familji tal-li huma vulnerabbli u għaddejjin minn diversi problemi. Apparti minn hekk se jkunu qegħdin ukoll nillanċjaw politika dwar positive parenting ħalli ntejbu ir-relazzjonijiet tal-ġenituri mal-ulied. Dan apparti diversi inizjattivi fis-settur edukattiv, fis-settur tas-saħħa, fis-settur soċjali ġewwa pajjiżna. Il-konsultazzjoni pubblika hija miftuħa sa 30 Ottubru u l-pubbliku mħeġġeġ jressaq il-ħsibijiet tiegħu biex politika li taffettwa l-ġenerazzjonijiet tagħda tkun aġġornata.